Anzjan ta' 70 sena tressaq il-qorti akkużat b'fastidju sesswali fuq żewġ studenti Franċiżi. Ir-raġel flimkien ma' martu ilhom diversi snin iġibu studenti Franċiżi jgħixu għandhom waqt li jkunu qed jistudjaw f'Malta. Fil-jiem li għaddew waħda mill-istudenti li kienet qed tgħix għand l-akkużat għamlet rapport lill-pulizija li r-raġel misparti minn ġisimha. Ir-riżulta li meta fetħet qalba ma' ħabibta li wkoll kienet qed tgħix għand il-koppja, l-istudenta l-oħra wkoll qalet li esperjenzat l-allegat aġir mill-anzjan u marret ir-rapport għand il-pulizija. Ir-raġel assistit mill-avukat Iġmael Bsajla wieġeb mhux ħati għal akkużi miġjuba kontrih. Meta l-qorti semet ix-xhieda tal-istudenti ġiet innutata diskrepanza fi żmien meta seħħew l-allegati inċidenti. Il-Maġistrat Nawil Bartolo tal-ħelsin mill-arrest l-akkużat fuq depożitu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 450 euro. Raġel ta' 36 sena li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li abbuża sesswalment żewġ aħwa subien ta' 11-il sena u 8 snin tul ix-xahrin li għaddew. Ir-raġel ġie rapportat lill-pulizija minn missier is-subien wara li osserva lil akkużat li huwa ħabib tiegħu jagħmel avvanzi fuq it-tfal u qal lill-pulizija li tkellem ma' tfal u kkonfermaw dak li kienet jagħmlilhom l-akkużat. Fil-qorti ma natawx dettalji iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat b'saħħa għal ħelsien mill-arrest. Il-qorti ċaħdet il-ħelsin mill-arrest minħabba l-familjarità tal-akkużat ma' subien u l-qraba tagħhom, in-natura serja tal-akkużi u l-biża' li jaħrab minn Malta. Raġel instab ħati ta' traffikar tal-ecstasy f'post fejn isiru l-parties aktar minn 12-il sena ilu inħeles minn sentenza ta' ħabs wara li l-Bord ta' Riabilitazzjoni dwar reati ta' droga kien sodisfatt bil-progress li għamel u għala il-kawża. Jurgen Stan jirrappella sentenza ta' 6 xhur priġunerija tal-li traffika l-ecstasy fl-2011. Id-deċiżjoni li din is-sentenza tinbidel għal waħda sospiża ittieħdet wara li l-uffiċjal tal-probation tal-akkużat spjega lil qorti titjib drastiku li ra fir-raġel minn dakinhar meta seħħ il-każ f'taqali l-akkużat kellu 19-il sena u kien fost numru ta' nies li ġew arrestati dakinhar. Żewġ nisa minn Spanja mettew li serqu 900 euro minn ġo handbag mitluf fl-ajruport. Iż-żewġ nisa ġew akkużati li serqu flus kontanti minn ġo basket li kien fit-toilets tan-nisa fis-sala tal-waslit tal-ajruport. Fil-qorti ġie spjegat kif il-bieraħ daħal rapport mingħand passiġġiera Torka li ħallit il-basket fit-toilets u meta marret għalih ma kienx fil-post fejn ħallietu. Meta sabitu sabet 900 euro neqsin. Il-pulizija fl-ajruport aġixxew mill-ewwel u identifikaw li żewġ akkużati mill-filmati tal-kameras tas-sigurtà. In-nisa ġew arrestati waqt li kienu għadhom fl-ajruport u kellhom 450 euro kull wieħed. Iż-żewġ nisa wiġbu ħati għal ser aggravat u taw il-flus lura lil mara. Il-qorti tat sentenza ta' 12-il xahar ħabs sospiżi għal sentejn.